F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi intom ilkoll li tinsabu imħabbtin u mtaqlin, u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u omli, u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għal xiex qed jirreferi Ġesu meta jitkellem dwar it-toqol fil-Vanġelu. Il-Lut kienu jużaw l-immaġini tal-madmat biex jesprimu sottomissjoni lejn Alla. Kienu jitkellmu dwar il-madmat tal-liġi, dwar dak tal-kmandamenti, dak tas-saltna u dak ta' Alla. Ġesu tkellem u qal il-toqol tiegħu u ħafif. Il-kelma Griega għal ħafif tista' tfisser ukoll dak illi joqgħod sew. Aħna kmandati biex impoġġu fuqna il-madmat ħelu ta' Ġesu u biex ngħixu it-triq tas-sema fejn hemm il-ħajja u l-ferħ. L-ebda toqol ma hu tqil iżżejjed meta merfuh bimħabba. Ġesu joffrilna saltna ġdida ta' ġustizzja, ta' paċi u ta' ferħ. Fis-saltna tiegħu id-dnubiet mhumiex biss maħfura, imma imneħħija u l-ħajja eterna timla liċ-ċittadini kollha tagħha. Din mhijiex saltna politika, imma waħda spiritwali. It-toqol tas-saltna ta' Kristu u t-triq tal-ħajja tiegħu teħlisna mit-toqol tal-ħtija u mill-oppressjoni tad-dnub u tax-xewqat ħsiena. Ġesu biss jista' jerfa' it-toqol tad-dnub u l-madmat tan-nuqqas ta' tama. Ġesu uża l-analoġija tal-madmat biex jispjega kif aħna nistgħu impartu it-toqol tad-dnub u tad-disperazzjoni mat-toqol tal-glorja u tal-liberazzjoni mid-dnub. Il-madmat li Ġesu jistedinna biex aħna nitgħanqu miegħu huwa t-triq tal-grazzja u l-ħelsien mill-qawwa tad-dnub. U inti tafda fl-imħabba ta' Alla u tissottometti lilek innifsek għar-rieda tiegħu u għall-pjan tiegħu f'ħajtek. Mulej Ġesu, ħeġġeġ lil qalbi bimħabba għalik u bimħabba għat-triqat tiegħek u għejni biex jiena impartat it-toqol tar-ribelljoni tiegħi mat-toqol tal-glorja u tal-qdusija tiegħek. Għamel li jien inkun inħobb il-kelma tiegħek. Għażiża Ommi Marija, Om dejjem attenta għal ħtiġijiet tiegħi, itlob miegħi u għalija biex qalbi tkun ħilsa minn kull dnub tal-injoranza u minn kull supervja tar-ribelljoni. Ħalli jien nixtieq biss dak li hu tajjeb u skont ir-rieda ta' Alla. Amen.